Il-forzi armati ta' Malta salvaw grupp ta' 102 immigranti li kienu qegħdin jarqu fuq dajsa 68 mil nautiku fin-nofsinhar ta' Malta. Fl-istqarrija l-forzi armati qalu li kien l-erba' filgħodu. Iċ-ċentru ta' koordinazzjoni ta' salvataġġ Malti kien informat li kien hemm dajsa f'diffikultà e kif dit tagħmel l-ilma u kienet friskju li tegħreq. Fuq id-dajsa kien hemm żewġ persuni mejta. Fl-istqarrija separata, il-Gvern wieġeb għall-akkużi li għamel aktar qabel il-Ministru għall-Intern tal-Jam Matteo Salvini, meta allega li Malta mhux qed tonora l-obbligi tagħha dwar il-mekkaniżmu li waqfu l-awtoritajiet Taljani biex jitqasmu l-immigranti bejn stati Ewropej. Fit-tweġiba tiegħu, il-Gvern Malti saħaq li Malta dejjem imxiet mal-liġijiet internazzjonali u l-konvenzjonijiet applikabbli dwar il-qasam tal-immigrazzjoni. Għalli għall-kuntlarju ta' dak allegat, l-awtoritajiet Maltin diġà kienu f'kuntatt mal-awtoritajiet Taljani biex mill-aktar fis jonaraw l-impenn tagħhom. Madankollu għalli kienu l-awtoritajiet Taljani li ma pprovdew l-ebda proċedura tanġibli biex Malta timxi magħhom. Il-Gvern żied jgħid li kienet l-Italja li ma ssodisfaċ l-obbligi tagħha fil-mekkaniżmu ta' tqassim li bdiet Malta dwar l-immigranti li daħlu f'Malta abbord l-MV Lifeline fl-aħħar ta' Ġunju li għadda. Dan minkejja l-isforzi tal-awtoritajiet Maltin biex jitkompla l-proċess mal-awtoritajiet Taljani. Il-Gvern saħħa li Malta dejjem ipparteċipat f'mekkaniżmi ta' solidarjetà u kienet l-ewwel Stat Membru Ewropew li onora b'mod sieħ l-impenji tiegħu dwar il-mekkaniżmu ta' solidarjetà li l-Kummissjoni Ewropea nedi dwar l-immigranti li kienu qed jidħlu fl-Italja u l-Greċja.